Bisem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. U nfakru l-jum meta Ġesu waqqafhom dawn il-misteri qaddisa b'tifkira perenni qawwija tas-sagrifiċċju tiegħu, tal-imħabba tiegħu, tal-mewt u l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Qalet nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġel l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla aħna llum inġbarna biex niċċelebraw l-ikla qaddisa meta ibnek il-waħdini qabel ma ngħata l-mewt ħalla lill-Knisja is-sagrifiċċju l-ġdid li jibqa' għal dejjem u l-ikla ta' mħabbtu. Għamel li minn misteru hekk kbir nieħdu l-imħabba u l-ħajja fil-milja kollha tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Il-Mulej kellem lil Mosè u lil Aaron fl-art tal-Eġittu u qalilhom: dan ix-xahar ikun għalikom l-ewwel fost ix-xhur. Ikun ilkom l-ewwel xahar tas-sena. Kellem lil ġemma kollha ta' Iżrael u għejdilhom: fl-10 ta' dan ix-xahar kull wieħed minnkom jieħu ħaruf kull familja, wieħed kull dar. Jekk il-familja tkun żgħira wisq biex tikluh kollu, wieħed jieħu l-ħaruf flimkien mal-ġar tiegħu l-eqreb lejn daru, skont in-numru tan-nies, skont kemm kull wieħed jiflaħ jiekol. Hekk isuh il-ħaruf. Il-ħaruf ikun bla difett, raġel ta' dik is-sena. Tistgħu tieħdu minn naċ jew mill-moss. Intom iżommuh sal-14 ta' dax-xahar, meta l-ġemma kollha ta' dar Iżrael toqtlu bejn inżul ix-xemx u dlam. Imbagħad jieħdu mid-demm tiegħu u jroxxuh fuq il-ġnub u l-blata tal-bibien ta' djar fejn ikunu se jikluh. F'dik il-lejla għandhom jieklu l-laħam mixwi, b'ħobs bla ħmira u b'ħaxix morr. U tiklu hekk: għaddejkom imħażma bil-qorq f'riġlejkom u l-ħatar f'idejkom. U tikluh bl-għaġla. Din hi l-mogħdija tal-Mulej. Għax dak il-lejl jien ngħaddi mill-art tal-Eġittu u nidrob lil kull min hu l-ewwel fost l-imweldin fl-art tal-Eġittu, bnedmin u bejjem, u nagħmel ħaq mill-allat kollha tal-Eġittu. Jien il-Mulej. Id-demm ikun bħal sinjal tagħkom fuq id-djar fejn tkunu, u jien x'in nara d-demm nibqa' għaddej u ebda marda ma tiġi teqridkom meta jien nidrob l-art tal-Eġittu. Dak il-jum ikun għalikom jum ta' tifkira u intom tħarsuh bħala l-festa tal-Mulej. Iżommu din l-osservanza bħala liġi għaż-żminijiet kollha li ġejjin. Il-kelma tal-Mulej. Għaddejt jek bin
Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Jien irċivejt minant il-Mulej it-talim li għaddejt lilkom. Li jiġifieri li l-Mulej Ġesu fil-lejl li fih kien tradut ħal ħobs u wara li rat il-ħajr qasmu u qal dan u ġismi li jingħata għalikom għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel qal dan u l-kalċi il-patt il-ġdid b'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela kull meta tieklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru il-mewt tal-Mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-Mulej. Nagħtikom komandament ġdid il-Mulej li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Qabel il-festa tal-Għid, billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għal għand il-Missier u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel. Ix-Xitan kien ġewebbel lil Ġuda ta' Xmul l-Iskarjota u daħħallu f'rasu li jitradih. Ġesu kien jaf li l-Missier taħ kollox f'idejh u li hu kien ġie minn Antalla u kien sejjer Antalla. Qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħafar dal u rabtu ma' qaddu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixxittawhomlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Mela wasal fuq Xmun Pietru u dan qallu: Int Mulej, taħsil li saqajja? Ġesu jieġbu: Inta lissa ma tafx qiegħed nagħmel jien, tifhmu aktar il-qudiem. Qallu Pietru: Ma jkun qatt li inti taħsil li saqajja. Wieġbu Ġesu: Jekk ma naħsillekx saqajk, ma jkollokx taqsam miegħi. Qallu Xmun Pietru: Mulej, mhux saqajja biss, imma jdejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu: Minnu maħsul, m'għandux għalfejn jinħasel kollu, ħlif saqajh, għax hu kollu kemm hu nadif. U intom indaf, imma mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien sejjer jitradih, għalhekk qal m'intomx il-koll indaf. Wara li ħassilhom saqajhom, libbes il-mantar u reġa' qgħad fuq il-mejda u qalilhom: Tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli l-Imgħallem u l-Mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-Mulej u l-Imgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqaj xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom, hekk tagħmlu intom ukoll.
Il-kelma tal-Mulej. Mulej, mhux saqajja biss, imma jdejja u rasi ukoll. Dawn il-kliem qalhom xmun Pietru, maħsud, skandalizzat li l-imgħallem u l-Mulej beda jaħsel saqajn id-dixxipli. Ġest li kien riservat għall-iskjavi tal-familja li kellhom id-dover li meta jiġu l-mistednin għall-ikel l-ewwel ħaġa jaħslulhom saqajhom biex ikunu jistgħu jistrieħu komdi fuq id-divani għall-mejda tal-ikel. Il-Mulej Ġesu kien jaf eżattament x'inhu jagħmel. Meta neħħa l-martal xed fuqu il-fardal u beda jaħsel riġlejn id-dixxipli tiegħu. Il-Mulej jinsisti li jekk Pietru ma jaħsillux saqajh, ma jkunx jista' Pietru jidħol f'intimità ma' Ġesu. Ġesu jinsisti li jrid jagħmel dan il-ġest ta' umiltà u ta' purifikazzjoni. Huwa ġest li jagħtih lilna b'konsenja. Tafu x'għamiltilkom. Intom issejħuli li Mgħallem u l-Mulej u tajdu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-Mulej u li Mgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Għaliex jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom hekk tagħmlu intom ukoll. Aħna llum nirċievu mingħand il-Mulej id-don tas-saċerdozju, id-don tal-Ewkaristija, imma nirċievu wkoll id-don ta' dan il-ġest li jsir stil ta' ħajja, mhux biss missjoni fil-komunità. Kull min fil-komunità nisranija u f'kull komunità anke soċjali fis-soċjetà li tispira ruħha mill-litos nisrani, kull tip ta' leadership ma jistax ma jiftakarx dan il-ċest tal-Mulej u dan il-kmand perentorju tiegħu. Immu jinsisti l-ewwel nett li aħna naċċettaw il-ġest tiegħu. L-ġest tiegħu fil-konfront tagħna, din lotja ta' umiltà u ta' servizz issir parti mill-ħajja tagħna li aħna b'umiltà nilqgħu ir-rieda tal-Mulej li jkun ta' servizz għalina, li jagħti ħajtu għalina.
Pietru skandalizzat għax ma jixtieqx li l-Imgħallem jumilja ruħu daqshekk qudiemu, kellu bżonn jifhem li l-Mulej ried jagħti ħajtu għalih. U li ma kellux għalfejn jiskandalizza ruħu li l-Mulej jasal biex jumilja ruħu daqshekk biex jippurifikah. Ir-risposta ta' xmum Pietru hija risposta immedjata imma wkoll profonda. Għal darb'oħra, xmum Pietru mingħajr ma jaf jitkellem f'isem il-Knisja. Mulej, mhux saqajja biss, imma idejja u rasi wkoll. U għaliex ngħidlek, għaliex fit-tradizzjoni kostanti tal-Knisja is-saqajn, l-idejn u r-ras huma il-membri tal-ġisem li jfakkruna fil-ministeri tal-Knisja. Huma il-membri tal-ġisem li jfakkruna f'dawk li fil-Knisja għandhom is-servizz tal-leadership li jkunu rajja. Wieħed mill-ewwel missirijiet tal-Knisja, Kromazzjo ta' Akwilea, meta qed jinterpreta il-kliem li Ġesu jgħid f'San Mattew, jekk saqajk tkun taxkil għalik aqtaħħa barra, jekk idejk tkun taxkil għalik aqtaħħa barra, jekk għajnejk tkun taxkil għalik aqtaħħa barra. Aħjar tasal il-ġenna mingħajr wieħed minn dawn milli kollok tmur l-infern. Kienet jgħid ma nieħdux din il-ħaġa b'mod litterali. Il-Mulej jitkellem fuq it-tlet ordnijiet fil-Knisja. Is-saqajn huma djakni li huma mistiedna jmorru biex jaqdu lil-foqra kull fejn qegħdin. L-idejn huma s-saċerdoti, il-presbiteri, u l-Ministeru tar-ras u l-għajnejn huma propju l-isqfijiet. Episkopos tfisser dak li jara propju mad-dawra, li għandu l-viżjoni kompleta, nisperaw u nittamaw. U allura meta Pietru jgħid lill-Mulej, Mulej, mhux biss saqajja, mhux id-djakni biss, imma jdejja il-presbiteri wkoll, u rasi u l-isfijiet ukoll, naddafna. Inti u tagħti ħajtek għalina u tallimna kif irridu nagħtu ħajjitna lill-aħwa, ippurifikana. Ippurifikana kollna kemm aħna. Dawn il-kliem Pietru jilqa' mhux biss l-offerta tal-Mulej, imma jitgħallem li biex ikun mal-Mulej u f'intimità miegħu irid ikun għaddej. Irid jitgħallem jagħti ħajtu, jinsa lilu nnifsu u jagħti ħajtu sal-mewt. Veru li kien bniedem dajjef u aħna miegħu dajfin. Imma nagħta wkoll fil-milja ta' żmien il-grazzja li jagħti ħajtu. U li laqa il-ġest ta' tindif ta' purifikazzjoni tal-Mulej, ingħata wkoll din l-opportunità li jkun hu strument tal-purifikazzjoni fil-Knisja. Il-Mulej għad jgħidlu tħobbni? Inti taf, Mulej, ira in-naċ tiegħi, ira il-merħla tiegħi. Imma lil Pietru jista' jistaqsih din il-mistoqsija tħobbni inti? Għaliex Pietru minkejja ċ-ċaħda tiegħu, anzi fil-mument taċ-ċaħda tiegħu u jiltaqa' mal-ħarsa tal-Mulej Ġesu, jaraf li l-Mulej jħobbu
anke fid-djufija tiegħu, anke fiċ-ċaħda tiegħu, anke fid-dnub tiegħu. U jerfu ċaħdu 3 darbiet, imma 3 darbiet il-Mulej jitolbu li esprimi l-imħabba tiegħu quddiem kulħadd. Mulej, mhux saqajja biss, imma jdejja u rasi wkoll. Aħna u nibdew niċċelebraw dan it-tridu daw it-3 ijiem li fihom nakkumpanjaw l-aħħar mumenti ta' Ġesu fuq din l-art li wasluna l-ferħ tal-qawmin tiegħu mill-imwiet. Ejjew nitolbu d-don tal-purifikazzjoni, id-don tal-imħabba li tippurifika, tal-imħabba li ssaffi l-egoizmu tal-qalb tagħna għall-Knisja kollha, għas-saqajn, għall-idejn u b'mod speċjali għar-ras. Imma fuq kollox nitolbu li l-qalb ta' kull nisrani tirtab, li l-ħarsa tagħna fuq il-Mulej Ġesu trattab l-ebusija tal-qalb tagħna, tkeċċi mill-qalb tagħna kull egoizmu, kull dnub, kull teba ta' ejra mibeda u kull ħażen. Nadurawk o Ġesu u nberkuk għas-salibek u l-mewt tiegħek inti fdejt id-dinja.
Ħuti eżis illum qegħdin nagħtu bidu għaċ-ċelebrazzjoni tal-Għid tal-Iben il-Waħdini ta' Alla, l-Ulajt tagħna u slim tas-sewalina. Ew nresqu qudiemu l-bżonnijiet tal-Knisja u tal-bnedmin kollha. Għal-mexxejja tal-Knisja. Nitolbu għall-Papa l-isqfijiet, is-saċerdoti u djakni kollha biex jifhmu dejjem iżjed li l-awtorità tagħhom hija awtorità li taqdi u tħenn biex tressaq il-bniedem lejn il-Missier. Mulej, isma' it-talba tagħna. Ismana nitolbuk Mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus. Nitolbu għal dawk li għandhom għafdata f'idejhom it-tmexxija tal-ġnus biex jużaw is-seta tagħhom għall-iżvilupp tad-dinjità tal-bniedem bl-imħabba u l-ġustizzja. Mulej, isma' t-talba tagħna. Ismana nitolbuk Mulej. Għal-vokazzjonijiet. Nitolbu lil sit il-ħsad ħalli jibgħat ħaddiema qaddisa fl-għalqa tiegħu u jagħtihom il-qawwa, il-kuraġġ u l-imħabba biex ikunu lesti jaħdmu jitfit miegħu għal ġid tal-bnedmin kollha. Mulej, isma' t-talba tagħna. Ismana nitolbuk Mulej. Għal-familji. Nitolbu għal-familji kollha biex fihom dejjem isaltnu l-imħabba u s-slim u biex fejn hemm id-diffikultajiet jirbħu dejjem l-istima, ir-rispett u l-ħeġġa għall-għaqda. Mulej, isma' t-talba tagħna. Ismana nitolbuk Mulej. Għal dawk li huma traduti minn ħbiebhom. Nitolbu għal dawk li qegħdin isofru inġustizzi minħabba tradiment ta' min huwa għażiż għalihom biex huma wkoll ikollhom il-ħila jaħfru u jpattu għad-deni bil-ġid. Mulej, isma' t-talba tagħna. Ismana nitolbuk Mulej. Għalina l-koll. Nitolbu għalina l-koll biex dan il-misteru tal-Għid li qegħdin niċċelebraw f'din is-sena tal-ħnieq ikun sinjal qawwi fil-ħajja tagħna u jagħtina l-qawwa biex fuq il-passi tal-imgħallem tagħna inħennu għal xulxin bl-istess ħniena li nqalgħu mingħand il-Missier. Mulej, isma' t-talba tagħna. Ismana nitolbuk Mulej. U Alla Missier ta' mħabba bla tarf, intu rejtna kemm tħobbna bil-ħajja l-mewt u l-qawmin mill-mewt ta' ibnek. Isma' dawn it-talbiet li aħna bħala wlidek qegħdin nagħmlulek u għatina dak kollu li hu ta' ġid għalina bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixra, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U l-qassis tas-sew u ta' dejjem waqqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa'. Kienu l-ewwel li joffrilek lilu nnifsu bħala l-vittma għas-salvazzjoni tagħna. U ried li b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta. Meta niklu l-ġisem tiegħu is-sagrifikat għalina, aħna nimtlew bis-saħħa u meta nixorbu demmu imxerret għalina nindafu minn ħtijietna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla għeda. Nissir ħanin miċ-ċokontana nitolbuk bibnej Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim, ħarisa, għaqqada u mexxija mad-dinja kollha, flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli u mal-isfijiet kollha li ħadnu u jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddija tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma jresqu t-talb u x-xewqa tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li ċelebraw il-jum qaddis li fih sina Ġesu Kristu ngħata għalina inġeddu bil-qima t-tifkira ta' glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u sina Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp,
u tal-apostli u martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmul u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krizostomu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-tar tagħhom, ejna f'kollox u ħarisna. Il-qani tolbuk Mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Aħna nofru ilek fġieħ il-jum li fih Sidna Ġesu Kristu tal id-dixxipli tiegħu is-seta li jiċċelebraw il-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħu. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa qaddisha il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz, Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata għas-salvazzjoni tagħna u ta' kulħadd jiġifieri f'dan il-jum ħal-ħobs fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajnej lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-Ikla ħadan il-kalċi Aziz fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr, birek, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek Mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjus tiegħu fis-sema. Noffru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjiba u sliem. Il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġus tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abram u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, nimtlew kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll Mulej fil-qaddeja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-slim. Ħenna lihom Mulej
Wati lilhom u l-daw kollha li jissieħu fi Kristu il-għena, id-dawl u s-slim. Ilna wkoll midimmin għaddejja tiegħek li nittamaw bil-kotra tal-ħniena tiegħek ħatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba, Jaċim, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Akata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-meriti tagħna iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih Mulej dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Nissierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfri l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li intrid fiha, int li tarxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. Għatinu Alla li tista' kollox li kif fid-dinja nissaħħu bl-ikla ta' ibnek, hekk ukoll ikun jistoqilna nissieħbu miegħu fl-ikla ta' dejjem. Bi Kristu Sidna.